Il-Gvern permezz tal-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela beda proċess suppost konsultattiv sabiex ikompli isaħħaħ il-kontroll fuq ix-xandir nazzjonali. Rapporti li rċieva Net News jindikaw li l-proċess lejn kontroll assolut tax-xandir tal-Istat qed jitmexxa minn Joshua Zammit li huwa magħruf sew għal konsulenzi li qed jieħu mill-Gvern u qrubija tiegħu mal-eks mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat u strateġisti oħra fih dan il-Partit Laburista. Iċ-chairperson tal-PBS Carmen Samut li kienet wed li se taħdem għal xandir iktar oġġettiv u imparzjali jidher li daħluha sew f'dan il-proċess. Imkejjen fil-PBS qalu li dejn iċ-chairperson iżda huma marbutin sew u kollox qed jiġi deċiż minn Kassilja kif hu mifhum li qed jiġri l-ħin kollu fil-kontenut li jixxandar fl-aħbarijiet u l-programmi ta' ġrajiet kurrenti immexxija minn eks ħaddiema tal-Partit Laburista jew tal-General Workers Union. Il-manipulazzjoni u l-kontroll id-dispratt tal-Gvern fuq il-PBS se jkomplu jidhru fil-jiem li ġejjin. Meta dejjem skont is-sorsi tagħna fil-Kamra tal-Ħabbarijiet se jirritornaw l-eks impjegat tal-Partit Laburista Owen Gallia li bħalissa jmexxi l-midja soċjali tal-Prim Ministru u Massimo Aksisa li allegatament tneħħa minn kelliem tal-Ministru Edward Zammit Lewis. Is-sorsi li tkellmu magħna qalulna li l-kap tal-aħbarijiet Norma Saliba għamlet pressjoni kbira biex Massimo Aksisa jerġa' jiddaħħal fil-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS. Il-PBS huwa ffinanzjat mit-taxxi tal-poplu u fl-aħħar jiem il-Ministru Abela reġa' ftaħar li għal 5 snin li ġejjin il-Gvern se jkun qed joħroġ 30 miljun euro għax-xandir tal-Istat.